The Meeting Place li fetaħ il-bibien tiegħu f'Ġunju tal-2019 bħala l-ewwel u l-unika entità tal-Gvern li topera 24 siegħa kuljum 7 fil-ġimgħa mhux biss jilħaq l-aspettattiva ta' ismu stess, iżda f'dawn is-snin irnexxielu joħloq komunità fih dan komunità tal-Marsa. Il-post inħoloq bidea tal-Marigold Foundation joffri kull tip ta' loġistika u kumdità li l-entitajiet oħrajn statali u għaqdiet mhux governattivi biex jiltaqgħu jorganizzaw attivitajiet u jagħtu servizzi u taħriġ lill-individwi, inkluż f'każi soċjali. Fil-fatt il-post jara ħafna laqat anke minn ġenituri mawliedhom li minħabba ordnijiet tal-qorti ma jkunux jistgħu jarawhom jekk mhux taħt il-ħarsien ta' professjonisti. U hawn dawn nisibu ambjent ta' daru familja tant li jirriżulta lil One News li anke l-qrati tagħna llum qed jirrikonoxxu titjib fil-każi ta' persuni involuti minn bdew jattendu fil-post. Iżjed minn hekk l-qrati, partikolarment dik tal-familja, saru iżjed irrakkomandaw il-post fis-sentenzi li jingħataw. Fl-aħħar 5 snin u nofs kien hemm ma' 66,000 persuna minn tfal sa' anzjani li għamlu użu mill-post u l-popolarità tiegħu għadha qiegħda tkompli tinfirex sena wara. Mill-2020 l-ewwel sena sħiħa tiegħu in-numri tal-viżitaturi triplaw is-sena li għaddiet fejn saru mal-2200 laqgħa f'diversi forom. U dan mingħajr ma jħallsu xejn tas-servizz. The Meeting Place li jaqa' taħt il-Ministeru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal għandu allokazzjoni speċifika tiegħu fil-budget. Iżda iżjed minn hekk, kif indikalna wkoll il-manager tal-entità Saver Grima, The Meeting Place illum stabbilixxa ruħu ferm aktar bħala komunità, membri ġodda jiżdiedu u jintegraw regolarment mal-bqija bħala familja. Bi spjegazzjoni tixet l-imħabba u l-umanità li bih jinxteret is-sens ta' għada ma' persuni li kull ma jkunu jeħtieġu hija dik l-ispalla ta' appoġġ, Grima jispjega ħjar din l-għajnuna mill-Istat li tiġi offruta bla wisq ta' trombi. Għana naħarsu mhux biss għall-entità jew l-individwu li jinta hawnhekk, imma li jkun hemm persuni daħlet hawn ġew toħroġ sens sabiħ ta' pożittività. Ma kien ta' entitajiet fejn verament flimkien jikkollaboraw, fejn tara persuni, entitajiet jintaħdmu flimkien, nies b'diżabilità, nies li għaddejjin minn trauma, nies li għaddejjin minn diversi sfidi fis-soċjetà, saħħa mentali. Il-post qed jintuża għal-terapija, għal-post fejn persuna titgħallem, persuna tirċievi korsijiet, persuna tirċievi taħriġ, fejn persuna tiġi tilab hawnhekk rekreazzjoni, għandna post fejn anke persuna tiġi tuża mal-sensi room fejn persuna għandha diffikultà għandha bżonn ftit kwita li anfisha. Waqt li m'hemmx ġurnata partikolari li l-istess għal The Meeting Place anke jekk ċerti entitajiet bħal Fondazzjoni għal Servizzi ta' Ħarsin Soċjali l-FSWS, l-appoġġ u d-direttorat għal ħarsin ta' tfal li għaw taħta għandhom programmi regolari li jsiru fil-post, għexieren ta' għaddit volontari sabu post u familja ġdida li jilħawhom. Mistoqsi jekk kienx hemm każ soċjali jibqgħu markati f'din il-ħidma tagħhom, Grima jsemmi bosta. Kellna persuna tapprezzaħ li jiġi sija qabel biex jintaqa' mat-tifel tiegħu jew it-tifla tiegħu u jkun preparati. Jew kellha tara tfal jiġu hawnhekk ipoġġulek bil-qiegħda u flimkien magħhom tfal differenti jilagħbu flimkien. Min ngħid l-impika ħatwassal għal ġlied, imma il-kollaborazzjoni twassal għall-għajnuna. Mistoqsi kif il-post intlaqa anke mill-komunità tal-Marsa, Grima jispjega li għandhom relazzjoni mill-aqwa, inkluż mal-Kunsill Lokali u kull min jiffrekwenta ż-żona.